Sal-25 ta' Ġunju li ġej se jkun qed jittella l-Festival Internazzjonali tal-Arti li joffri kullana varjata ta' arti, drama, mużika, spettaklu u sfin. Dan il-festival joffri l-aqwa arti mix-xena lokali billi jagħti lill-artisti Maltin kemm dawk stabbiliti u dawk li mhumiex pjattaforma dinamika biex jesponu l-arti tagħhom u biex jiddialogaw ma' udjenzi iktar wiesa'. Bil-kollaborazzjoni ta' Teatru Malta, Festivals Malta u Theatre Unknown, dik is-siġra f'nofs ta' triq hija l-play li fetħet il-Festival Internazzjonali tal-Arti. L-istorja li għandha tema ambjentali qed tittella fuq 3 palkijiet fl-Emkast Fraħal Ġdid. Bħala storja hija waħda fantastika miktuba minn Emanuel Mifsud u għandha ħafna mużika miktuba minn Albert Garzija b'12 attur li jaħdmu flimkien biex joħolqu din it-triq li ma jaf biha ħadd. Hija poeżija drammatika li fiha nintaqgħu ma' ħafna karattri differenti u interessanti. Nies bħal il-soldat tan-mit medalja, il-mara taċ-ċikkulata, l-aħwa li ma jiftehmu qatt tittina u tittinu. Imma l-iktar waħda importanti il-mara li toħlom tajjat li kellha amore, kellha imħabba għal zopp, il-raġel zopp li qatt ma jieqaf. Dawn huma karattri interessantissimi u strambi. Strambi minnhom infushom u għax huma kollha joqogħdu f'dat triq li ma jaf biha ħadd. Dik is-siġra f'nofs ta' triq hija taħlita ta' mużika, varjetà, satira u kumedja. Kollox se jittellaw 10 rappreżentazzjonijiet u hija immirata l persuni minn 12 sena il fuq. Il-biljetti jistgħu jinkisbu minn Teatru Malta. Fl-aħħar nett Chris Gatt għalinna li waqt dik is-siġra f'nofs ta' triq wieħed ħajħu gost u se jitħaq imma sarkastikament għalinna li d-daħqa tista' tkun waħda morra.